Kienet mara intelligenti u kreativa, kienet tħobb il-familja u l-mużika, u anka preparat ruħal dan il-vjaġġ, inkluż il-mużika ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Dawn kienu uħut mill-espressjonijiet li ħarġu minn fuq il-kappellan ta' San Ġiljan, Fader Claude Portelli, u anka personalitajiet magħrufa l-aktar mill-qasam mużikali dwar Nirvana Kjavolat Soppardi, li ngħatat l-aħħar tislima fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan. Folla kbira mliet dan it-tempju li s-saħħar bil-vuċi tal-kantanta Ira Losco, l-flimkien ma' band formata minn mużiċisti magħrufin bħal Renzo Spiteri, il-kol ħbieb kbar ta' Nirvana, animaw il-qudiesa tal-funeral. Preżenti żewġa Marius u Lieda Żar, Sam u Noah, kif ukoll il-ġenituri tagħha Anna u Joe, attendew ukoll qraba u ħafna u ħafna ħbieb. Preżenti ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u deputati parlamentari. Fil-folla spikkaw ħafna kuluri u mhux l-iswed kif kienet ix-xewqa tal-istess Nirvana. Flomilija, Fader Claude tkellem dwar l-esperjenza tiegħu fl-aħħar 4 xhur li għaddihom rib ħafna ta' Nirvana u l-familja tagħha. U qal li laqtu l-fatt li Nirvana riedet tipprepara ruħha għal dan il-vjaġġ, mhux biss lill-familja tagħha, iżda anke preparat il-mużika għal din l-aħħar ċelebrazzjoni. Nirvana matul dan 4 xhur għamel il-vjaġġ. Vjaġġ interjur mill-isqaħ. Jiena ħamżhom ħafna bħala teżori fil-ħajja tiegħi u fil-Ministeru tiegħi saċerdotali. L-offerti jittellaw minn żewġa u minn ulieda, kif ukoll minn ġenituri. Fi tmiem il-qudiesa Fader Claude Portelli ara ittra li kitbet Nirvana ftit qabel mietet u li fija tkellmet dwar is-sabiħ tal-imħabba u tal-familja, dwar is-sabiħ tal-ħajja u dwar l-importanza li wieħed ikollu l-fidi falla. Din l-ittra kommovjet lil daw kollha preżenti u ntlaqat b'ċabċib. Fi tmiem il-qudiesa ħadna l-kummenti ta' xi personalitajiet li kienu jafu mill-qrib lin-Nirvana, fosthom Joseph Bonello, Claudette Patch u Peter Carbonaro. Tieħu pjaċir taħdem magħha għax kif smajna u kif smajna ma nixbgħux ngħidu anzi, kienet mara pożittiva. Taljani għandu espressjoni solare għajdu għandi jisma ta' jkunu jishom xemx. U verament naħseb Nirvana kienet dak it-tip ma' kull kien jafa. L-aħħar telefonata li kelli magħha damet minn għawdex sa naxxar. Jitriq kollha bil-vapur b'kollox. Ma kellix il-koraġġ li kellha hi, m'għandix il-koraġġ li kellha hi u llum verament reġgħatulietni kemm verament imara ta' vera. Kienet persuna intelligenti, persuna kreattiva ħafna, dejjem tivvinta xi ħaġa x'tagħmel, kienet infatti kienet parti integrali ħafna minn teatru Unplugged, tintroduċi bands ġodda f'Malta fil-Manuel Theater. Għandi ħafna memorji żbieħ ta' Nirvana. Nirvana mietet nhar l-erba' fl-età ta' 40 sena, wara li għaddaw l-aħħar sentejn ikkumbattiet il-marda tal-kanċer.